Il-Pulizija għandha filmat CCTV li jista' jitfadaw il-ġdid fuq il-qtil tan-negozjant David Abela iktar kmieni din il-ġimgħa. Imkejjen qrib l-investigazzjoni konfermaw rapporti li deru f'sezzjonijiet oħra tal-medja fejn intqal li qabel Abela daħal fir-residenza tiegħu kienet diġà daħlet persuna oħra. Jidher li din għamlet dan mingħajr żgass u għalhekk kollox jindika li seta' kellha aċċess faċli għall-post. Saħansitra qed ikun stabbilit jekk daħalx bil-vettura mill-garaxx. Jirriżulta li huwa raġel li jidher fil-filmat u għalkemm il-wiċċ ta' dak li issa tkun maħsub bħala l-allegat qattil ma kienx motti, id-dlam u l-kwalità tal-filmat waslu biex ma kienx faċli biex l-investigaturi jidentifikaw lil-persuna. Il-negozjant miswi instab mejjed fadira dem wara li qala numru ta' daqqiet ta' sikkina u nstab arwien imkebbeb fl-iżar bdejħu saqajh marbuta fis-sodda u ħalqu magħluq bit-tejp. Kienet is-sieħba tiegħu Irina Alexandrovna Mikallef li rrappurtat din ix-xena makabra lill-Pulizija. Il-Pulizija tkellmet fit-tul mal-mara Russa li minna Abela għandu wild. Abela ma kienx magħruf mal-Pulizija tant li ħafna mill-investigazzjoni daret fuq il-ħajja personali tiegħu. U mifhum li David Abela missier ta' 4 tfal kien għamel rapport lill-Pulizija dwar każ ta' vjolenza domestika. Abela kien negozjant fil-qasam tal-ivvjaġġar u l-kiri ta' karozzi lussużi.